Anzjan ta' 73 sena mingħajr silem għawdex l-4 wara nofsinhar sofra ġrieħi seri wara li kien involut f'inċident ta' traffiku. L-inċident seħħ ftit qabel is-satejn ta' wara nofsinhar fi triq l-Indipendenza f'Tal-Pjata. L-anzjan kien qed isuq lejn il-belt meta tilef il-kontroll tal-van, tela fuq il-bankina u ħabat ma' siġra. Konsegwenza tek inqalab bil-van u spiċċa maqbud fih. Fuq il-post għaldaqstant issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili illi kellhom biċċa xogħol diffiċli sabiex joħorġu lir-raġel mill-vettura peress li inqabad bejn l-steering wheel u l-art. Sabiex inħareġ tqaċtu partijiet mill-van. Tabiba illi kienet għaddejja mill-inħawi wafqet tagħti l-ewwel għajnuna sakemm fuq il-post wasal tim mediku b'ambulanza. Wara li nħareġ mill-van, l-anzjan ittieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza. Għall-ewwel huwa ġie ċertifikati li jinsab f'qagħda serja tanti li bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Neville Camilleri illi ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Għal xi ħin it-triq inqalqet għat-traffiku sakemm mill-isptar il-pulizija ġew informati illi l-kundizzjoni tal-anzjan hija waħda stabbli u ma baqax fil-periklu tal-mewt.